Il-Gazzetta Malta Today qed tirrapporta kif it-tkabbir bla preċedent fil-popolazzjoni hija tiġib numru ta' riski, speċjalment fis-settur turistiku, tal-minħabba nuqqas ta' pjanar mill-gvern ta' Joseph Muscat u l-politika li jażel li adotta. It-tkabbir bla proporzjon fil-popolazzjoni f'pajjiżna qed iwassal il diversi esperti biex jixelu bozza ħamra dwar ir-riski li qiegħda iġġib magħha din il-politika ta' Muscat. Esperti li qed jaqblu ma' dak li ilu xhur jitkellem dwaru il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija. L-istess artiklu jsostni l-politika tal-gvern dwar il-popolazzjoni se tfalli b'mod sinifikanti jekk Muscat ma jindirizzax l-isfidi li qed jaffaċċja s-settur turistiku. L-artiklu kompli billi jgħid li dan mhux biss qed jingħad f'numru ta' postijiet f'Malta, iżda hemm okkażjonijiet oħra fejn numru ta' investituri kemm xi wiċċhom meta bdew jaraw l-istatistika tiela tal-popolazzjoni f'Malta. Pajjiżna preżentament qed jaffaċċja influss kbir kemm fit-turiżmu kif ukoll fil-popolazzjoni residenzjali. Dan iżda huwa ta' riskju kbir għal pajjiżna meta npoġġu fl-istampa kollha id-daqs ta' artna, iċ-ċokon tagħna u d-densità għolja. Ir-rapport kompla billi qal li anke l-ħaddiema fis-settur turistiku qed jesperjenzaw sfidi kbar fejn it-tkabbir qiegħed isir bla tħassib u ħalla numru ta' setturi oħra f'din l-industrija tat-turiżmu mitluqin għal rieħhom. Infatti intqal li l-karriera fit-turiżmu qed titlef il-popolarità u l-ospitalità li dan is-settur qabel kien joffri.